Li tiżgura li d-dritt tal-UE jiġi applikat u osservat bl-istess mod fl-UE kollha huwa r-rwol tal-Qorti tal-Ġustizzja tal-Unjoni Ewropea. Imma dan ma tagħmlux weħeda. Permezz ta' dak magħruf bħala effett dirett, il-qrati nazzjonali wkoll japplikaw id-dritt tal-UE u int tista' tinvoka d-dritt tal-UE quddiem qorti nazzjonali. Fil-bżonn, rati nazzjonali jistgħu jagħmlu domandi lill-Qorti tal-Ġustizzja sabiex jikkjarifikaw xi tgħid il-liġi jew anki jekk tkunx valida. U b'hekk jaraw ukoll jekk il-liġi u l-prassi nazzjonali jkunux qed jimxu skont id-dritt tal-UE. Kull qorti jew tribunal fl-UE jista' jagħmel dawn id-domandi jekk meħtieġ. Rati li d-deċiżjonijiet tagħhom mhumiex appellabbli għandhom jagħmlu dawn id-domandi jekk ir-risposta ma tkunx ċara. Il-Qorti tal-Ġustizzja imbagħad teżamina dawn id-domandi, tisma' l-fehmiet tal-partijiet involuti fil-kawża nazzjonali, tal-Istati membri li jkunu jridu jinstemaw kif ukoll tal-Kummissjoni Ewropea u tagħti risposta lill-Qorti Nazzjonali. Dan kollu jippermetti lil Qorti Nazzjonali tagħti deċiżjoni finali fuq il-kawża. B'dan il-mod, il-Qorti tal-Ġustizzja u l-Qrati Nazzjonali jaħdmu flimkien sabiex jiżguraw li ċ-ċittadini kollha kull fejn jgħixu fl-UE jgawdu bl-istess mod id-drittijiet mogħtija mill-liġi tal-UE.